immorru l-imtarfa fid-dar ta' Christopher Calleja. Right. Kemm ħellu dal-bambin. Dak minn Bethlehem għamul mill-Injam, skultura fl-Injam kollu. Minn Sok dak kollu. Għal-qalb Christopher dan il-presepju partikolari Naplitan. Dan fija 14 piet. Huwa kollu magħmul minni ġifieri. Min-nofs il-bambin. Għandek fejn ir-raja li jagħtu każ x'inhu jiġri u għandek is-sinjuri bħal speċi ma jinteressahom minn xejn jibqgħu jiddevertu ma jinteressahom x'jiġri u mhux ħajjiġri. Christopher żar Napli 7 darbiet. U beħsibna nibqa' murax bħal-mod tara jonqos ħafna. Ix-xogħol fuq il-presepji jkun għaddej is-sena kollha. Kif jgħaddi għandna ninkisser kollox nerġa'. Moħħi huwa presepji. Is-siġra tal-miliet ta' Christopher hija mżejna b'boċoċ minn pajjiżi tad-dinja kollha. Din fija mal-199 biċċa huma kważi kollha magħmulin minn ħġieġ. Waqt li jkun qed jixtri barra minn Malta, Christopher jirnexxielu jsib boċċa bl-awguri ta' Malta. Min jara jaħseb li għax għandha miktub il-miliet tajjeb ġiet minn Malta. Però dik ġiet minn ħafna bord, dik ġiet mill-Amerika. Mill-imtarfa immorru Rabat fid-dar ta' Lorraine Farrugia. Lorraine hija xaxa tal-makeup. Jiena nħobb inżejjen, ma tantx naqblu fuq dal-affarijiet ġifieri. Kif żgur qed tindunaw lil Lorraine jogħġbuha ħafna l-Father Christmas. Issibila minn kull tip. Min idoq id-drums, min bil-qeda jiċċaqlaq, min fuq it-train, min jitgħannaq me Merry Christmas u ħafna aktar. Mill-Father Christmas ta' Lorraine għat-tiżjin ta' Kyle fiż-żurrieq. Lil Kyle insibuh jistenna barra. Minkejja li għad għandu biss 15-il sena, Kyle jarma kollox waħdu. Jekk jiġi l-Papa armar fil-festa, kollox ġimgħa kbira, kollox li jkun hawn jarma mal-faċċata. Xi 13,000 bozz għandi ġewwa u barra. Dak il-bambin kienet tagħmlu n-nanna tiegħi ħfela. U minn dejjem xtaqt li kollu eżatt wieħed bħalu. U dan il-bambin ivvintaħ Kyle stess. Dak il-bambin li hemm hemmhekk hawn minn ġol kaxxa tal-ħaxix mal-mejtrix u vvintaj bambin. Imma kif indilettant daqshekk tal-miliet? Ma nafx ta' kollox dilettant. Xin nara dar tkun qed issuq il-mammi niddelliqa biex nara. U Kyle jieħu gost li twieled fit-23 ta' Diċembru. Insomma, xi regal wieħed imma jkun kbir imma aħjar kieku ġi xi regali. Miżuri għal presepju ta' Angel Guilford fix-Xajra. Dan il-presepju Angel u żewġa għamluh minn kaxxi tas-sulfarini. Għad-djar dejjem għamilna 3 xhur fuq kull waħda biex nibnuha sew. Waqt li nkunu fi-triq, jgħidilna dan ir-raġel ħelu bl-isem ta' Simon Sweeney mill-Iskozja. Konna fi triq u għajtilna Simon hawnhekk biex jirina l-presepju li għamlet il-mara tiegħu b'differenza. Jgħidilna l-mara tiegħu Marija li hija Maltija ħadmet dan il-presepju bl-idejn fl-Ingilterra. The kings, the shepherds, Joseph, Mary. These are Dickensian mice from the Dickens series. Marija ġordan il-presepju magħha kull fejn tmur. She brings them out every Christmas. My wife's name's Maria, by the way. Simon jgħidilna li l-mara ma tafx li ġejna aħna u jridna niffilmjaw dan il-presepju biex jagħtiha sorpriża għal 50 sena anniversarju miż-żwieġ tagħhom. On February the 4th, we celebrate our 50th anniversary. Oh, that's so cute! Awguri Marija!